Issa fit-tieni wave li qegħdin fiha wkoll bqajna n-numru ta' każijiet dejjem jiżdiedu. U anke jekk tħares lejn l-average ta' dawn il-każijiet, hemmhekk għandna li kellna dik il-peak u issa rġajna bdejna tilajn il-fuq. Kliem is-Supretendent ta' Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci waqt il-konferenza tal-aħbarijiet fit-tmiem dik li kienet l-agħar ġimgħa tal-pandemija f'pajjiżna fejn ġew irreġistrati total ta' 387 każ ġdid pożittiv u żewġ fatalitajiet. Fil-fatt, 17 mewta seħħet fil-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa fejn tilfet ħajjita anzjana ta' 91 sena. Hija kienet ittestjat pożittiva fis-26 ta' Awwissu u kienet ilha tingħata l-kura l-Isptar Mater Dei mis-6 ta' Settembru. Fl-aħħar 24 siegħa ġew reġistrati 39 każ ġdid, 5 minnhom residenti f'dar tal-anzjani, filwaqt li fiequ 18-il persuna sabiex bekk il-każi attivi, inkluż dawk tal-immigranti, u dak ta' 691 bil-każi totali issa jlaħqu l-2838 u t-total ta' dawk infejqa huwa ta' 1996. Fost l-attivi hemm 43 persuna li qed jingħataw il-kura fl-isptarijiet tagħna, fosthom żewġ persuni ta' 86 sena u 71 sena rispettivament illi qed jingħataw il-kura permezz ta' ventilator fit-taqsima tal-kura intensiva u mhumiex f'qagħda stabbli. Filwaqt li f'Għawdex hemm 20 persuna pożittiva. Il-Professur Charmaine Gauci spjegat illi b'kollox fl-aħħar jiem mal-129 residenti ttestjaw pożittiv. Mistoqsija jekk l-iskejjel għandhom jibdew jaħdmu esklusivament online fl-ewwel ġimgħa, Profs Gauci ma eskluditx din il-possibilità. Hemm diversi modelli kif tista' tħaddem ukoll dawn il-linji gwida fl-iskejjel li jista' jkollok diversi modalitajiet fejn ikun hemm tagħlim fil-kassi fejn jista' jkun hemm tagħlim online ukoll. Filwaqt li Profs Gauci appellat lil min ħaddem sabiex min jista' jħaddem telework jagħmel propju dan hija saħqet li wieħed għandu jevita social gatherings kemm jista' jkun u insistiet illi il-maskra protettiva għandha tintlibes dejjem anke barra fit-triq. Importanti li nevitaw gatherings u għalhekk hemm dik il-liġi ta' li ma jistgħux ikunu iktar minn 15-il persuna flimkien ma' xulxin, jekk nistgħu naqsu anka dan in-numru iktar aħjar, l-appell tagħna min-naħa ta' saħħa pubblika huwa li l-maskri kemm jista' jkun jistgħu jintużaw kullimkien. La darba toħroġ mid-dar, importanti li inti tilbes il-maskra. Charmaine Gauci ma tat ebda dettalji dwar kemm hu bħalissa l-R factor marbut mal-infezzjonijiet f'pajjiżna.